Ix-xandir tal-Istat instab ħati li kiser żewġ artikli tal-att dwar ix-xandir fosthom li ma ġewx ippreżentati veduti opposti. L-akkuża saret kontra l-programm Popolin li xxandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali fl-20 ta' Ottubru li għadda u suġġett ta' dakinhar kien jitratta l-budget. Minkejli dan il-programm tratta tema ta' ġrajiet kurrenti xorta waħda kien sponsorjat u għaldaqstant dan kien jikkostitwixxi ksur ta' artiklu 16 minħabba li l-programmi ta' aħbarijiet u ġrajiet kurrenti m'għandhomx ikunu sponsorjati. Fid-deċiżjoni tagħha l-Awtorità tax-Xandir qalet li f'dan il-każ kien ċar li kien hemm ksur tal-liġi dwar ix-xandir. Barra minn hekk mill-analiżi tal-programm der li minkejja is-suġġett għad-diskussjoni kien dwar policy pubblika kurrenti u li twassal ukoll għal kontroversja politika u industrijali ma kinux ippreżentati veduti opposti għal dawk li kienu qed jiġu mwassla fil-programm. Dawn il-veduti ma ġewx ippreżentati lanqas fi programmi sussegwenti minkejja li dan is-suġġett baqa' jkun diskuss. L-Awtorità tax-Xandir qablet li l-Istazzjon Nazzjonali kien ħati fuq żewġ akkużi li saru kontrih. Għaldaqstant l-Awtorità iddeċidiet li l-akkuża ġiet ippruvata u imponiet penali ta' 3,490 euro fuq il-PBS li ma penali trid titħallas fi żmien 60 jum mid-data tan-notifika.